Jacqueline Camilleri, li 3 snin ilu rċevit aħbar li qatt ma ħasbet li kienet se tisma' li għandha l-lewkemja, kanċer fiċ-ċelluli tad-demm. Fil-bidu kollox kien jidher normali tant li qatt ma kienet tassumi li naqra tieħ innifsu tbenġil seta' jindika li kellha dak li kellha. Bdejt nitlet taraġ, bdejt naqta' ħafna nifsi, bdejt inwaħħal fil-maskla. Il-maskla mhix pjaċevoli, ġifieri bdejt inwaħħal fil-maskla. Konna morru nimxu jina r-raġel fi żmien il-Covid biex toħroġ naqra hekk avolja bqajna morru x-xogħol, aħna xridna morru x-xogħol. U naqta' nifsi, 4 passi u ngħidlu għajjejt. Jgħidli għajjejt 4 passi. Imbagħad ħarġuli xi tbenġiliet ġo saqajja f'postijiet li mhux normali li tolqot. Dik il-verità rejthom il-mama, qedtilha nara kemm għandi tbenġil u f'idejja. Ma tajtx każ waqfet hemm. Qabditni xogħla ta' allerġija, x-xogħol kienet taqbadni f'Settembr, qabditni f'November. U għed taħjar immur nagħmel immur sant it-tabib. Wara li marret għand it-tabib u ħadet it-test tad-demm, ftit tal-ġranet wara fuq ix-xogħol irċevit telefonata minn għand żewġa li qalilha biex tħalli kollox u tistennih sabiex iwassalha l-emerġenza tal-isptar. Kien hawnhekk li t-tabiba ħabbret lil Jacqueline li kellha l-lewkemja. Hija spjegatilna li t-trattamenti kienu diffiċli, speċjalment minħabba l-fatt li kien żmien il-Covid u għalhekk rabata ma kellhomx il-faċilità li jżuruha. Minħabba sitwazzjoni tal-Covid, spiċċat kellha tqaxxar xara hija stess. Qed illoħt ixtart li magna ġibit li magna, għaxxartu waħdi għax dik il-ħabsa ta' qalb. Hija komplet tgħidilna fuq it-trawma li għaddiet minnha hekk kif affaċċjat il-mewt diversi drabi. Għaddiet ukoll minn trawma finanzjarja li l-marda titfa' fuq individwu hekk kif jipprova jlaħħaq mal-ispejjeż tal-mediċini u t-trattamenti. Il-tabib qedlu mhux għax jiena xi sinjura ma jiena naħdem u r-raġel jaħdem. Allura qed dawn fuq issa nixtrija. Għalli taf xettajt għalli di 40 mil għaw mistura ġifiri tispiċċa verbatim jiġru. Għalli that's 300 a bottle. Kien hawnhekk fejn Puttinu kien ta' spalla għalija. Mill-ewwel din l-organizzazzjoni filantropika offrit l-għajnuna tagħha lill-familja Camilleri. Jacqueline spjegatilna kif Puttinu dejjem assigura li meta titla' Londra l-kura kien se jkollha saqa fuq rasa kemm għalija kif ukoll għall-familja tagħha. Nirringrazzja ħafna l-Puttinu li jena bi kbir ġifieri l-Reni u l-Anġel. Nirringrazzja anke l-Community Chest Fund li kienet miegħi. Fl-aħħar mhux inqas nirringrazzja l-Gvern tal-għajnuna kbira li tani u n-nurses u t-tobba. Komplet tgħidilna li l-kooperazzjoni bejn il-Gvern u Puttinu tagħti garanzija li jingħataw il-kura u l-mediċina meħtieġa mingħajr pis finanzjarju żejjed fuq il-marid. Ftakret f'kif pazjenti mhux Maltin li kienet tiltaqa' magħhom Londra kienu jikkummentaw b'mod pożittiv ħafna fuq kemm il-pazjenti Maltin isibu appoġġ. Jibdew isaqsuk ġifieri u tgħidlhom no, the government pays and we'll stay here. Speċi u tgħidlu Puttinu, tibda tgħidlu fuq Puttinu u l-flett huwa b'xejn u daw jibqgħu hekk. U jgħidlek everything free għax anke l-mediċina li nieħdu hemm. Jacqueline appellat minn qalba lit-telespettaturi ta' One News biex fil-ġimgħa l-kbira jiftakru f'Puttinu waqt il-maratona tal-ġbir tal-fondi li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi kollha, inkluż One. Hija appellat lil pubbliku biex ma joqgħodx lura milli jagħmel check-ups għaliex bħala qatt ma wieħed ikun jaf meta jispiċċa jkollu bżonn l-għajnuna ta' Puttinu. Anke n-nies ngħidilhom għamlu check-ups u toqgħodux lura għajnuna kanser biex l-aħħar tad-dinja. Tista' tfiq.